Fjumi Republika din is-sena kienu 60 il-persuni u gruppi li ġew onorati mill-istat Malti għall-ħidma u l-kisbiet tagħhom. Din is-sena spikkat id-diversità fejn għall-ewwel darba kien hemm bilanċ tajjeb ta' orjentazzjoni politika differenti fost dawk onorati. Xhieda ta' dan kienet lotja ta' ġieħ Republika li nata l-ex speaker tal-Kamra u ex ministru nazzjonalista Michael Frendo. Frendo apprezza din il-kariga għax tirrifletti x-xogħol li huwa ta' tul is-snin. Tfisser ħafna għalija li tfisser li l-ħidma li għedha kun ta' matul is-snin għal ħafna snin biex jara l-Malta timxi l-qoddim, issib ukoll rikonoxximent b'dan il-mod u allura hija xi ħaġa li apprezzajt ħafna. Ma kienux biss onorati n-nies fil-kamp politiku, iżdanke personalitajiet li tant ħadmu fil-qasam soċjali. Monsignor Victor Grech li fl-aħħar 36 sena kien strumentali biex jgħin persuni joħorġu mill-vizzji ta' droga, jattribwixxi ġieħ Republika t-tim kollu li tant ħadem biex jikseb dan ir-riżultat. Ħanejlek jiena f'ħajti qatt ma tlab xejn u qatt ma stenni xejn. Allura dawn l-affarijiet xi b'sorpriża għalija qed tifhmi. Però meta qatt naħseb ftit qed dan il-ġieħ li natali. Uħġi li jnata mux li li biss imma biex nejdu għek l-istaff kollu li ħadem mija il-volontiri ta' Caritas. Intant, s-sena diħla Malta se tkun qed tfakkar l-40 sena mill-ksib ta' Republika u tkompli tonora dawk l-aktar personalitajiet li tant ħadmu biex iħallu timbru pożittiv fl-identità Maltija.